tjubija tagħna, imma bħala rigal tal-imħabba tiegħu. U għalhekk mhux għax jiena nagħmel xi ħaġa tajba jiġi fija Ġesu, imma sforz l-imħabba kbira tiegħu. Bħalma Ġesu sar bniedem fostna, ħaġa waħda magħna, hekk jiġi fina fil-ħajja tagħna u speċjalment permezz ta' l-Ewkaristija. Imma ċenturjun jgħid ħaġa oħra wkoll. Jgħidlu ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda ndejt kelma biss u l-qaddej tiegħi fih. Kellu din il-konvinzjoni taċ-ċenturjun li Ġesu b'kelma ifejjaq il-qaddej tiegħu. B'kelma mill-bogħod li jgħidha mill-bogħod il-qaddej ifih. Sa ċenturjun ma kienx wieħed mid-dixxipli ta' Ġesu minn dawk qrib tiegħu jew dawk li jimxu warajh. Imma kellu din il-konvinzjoni illi din il-kelma kienet kelma hekk qawwija li m'għandux għalfejn jasal anke sad-dar tiegħu, ma jgħidha mill-bogħod u l-qaddej tiegħu ifih. U aħna wkoll hekk ngħidu dit-talba ta' qabel it-qarbin, ngħidlu ma jistħoqlix tidħol ħadd is-saqaf tiegħi iżda tgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Kemm hija talba sabiħa din. Meta aħna ngħidu l-mulej isma' il-kelma tiegħek hija lina duwa fil-ħajja tagħna u l-preżenza tiegħek hija preżenza kollha mħabba li lilna ħajjitna ġibilna il-paċi u l-imħabba tiegħek. Din il-preżenza tal-mulej fina illi tagħmel il-ġid, din tagħmel il-ġid u tagħtina il-barka mingħand il-mulej. Sa aħna naraw dan ix-xebħ kbir bejn din it-talba li nagħmlu qabel it-qarbina u il-kliem taċ-ċenturjun. Ma rridu niftakru illi ċenturjun qal dak li qal illa għaliex kellu fidi kbira f'Ġesu. Tantu hekk illi Ġesu stess ifaħħar il-fidi taċ-ċenturjun u jgħid tassew ngħidilkom f'ħadd minn Iżrael ma sibt fidi bħal din. Imma mhux biss il-fidi, imma naraw ukoll fiċ-ċenturjun l-umiltà tiegħu. Li dal-bniedem li kellu n-nies taħtu u għaw jitkellem fuq in-nies li għandu, s-soldati li għandu taħtu u li hu naturalment jgħidilhom fejn imorru x'jagħmlu u ma jobdu. Però dal-bniedem għaraf illi għandu n-nies taħtu imma li Ġesu mhux wieħed minn dawk taħtu li ordinalu lil Ġesu x'jagħmel, imma l-kontra. Li Ġesu għandu kelma illi tordna x'isir. Tal-bniedem kellu anke din l-umiltà ma tkabbarx fl-istat tiegħu imma kellu din l-qalb miftuħa għal Ġesu. U jfakkarna kemm importanti li aħna wkoll narfu illi maħniex aħna li se ngħidu l-Ġesu x'jagħmel, imma li niftħu qalbna għalih, għall-kelma tiegħu, għall-preżenza tiegħu f'ħajjitna illi ġġib il-ġid. Ejjew nitolbu l-mulej biex isaħħaħ fina l-fidi, biex ikonna l-fidi bħal dan iċ-ċenturjun u nitolbuh ukoll biex dejjem ngħidu bil-qalb din it-talba kemm jekk se nirċievu il-Ġesu fl-Ewkaristija kemm jekk ma nistgħux u allura nagħmlu tqarribina tax-xewqa, ma din it-talba li hija tant sabiħa ġejja minn din il-ġrajja li smajna llum fl-Evanġelju mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Resqu issa it-talbiet tagħna l-mulej fidi kbira u konvenzjoni fil-mħabba tiegħu kbira lina. Nkun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal l-Evanġelju tiegħek li ġnus kollha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex issaħħaħ fina l-fidi. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Jiena mulej biex dejjem nersqu lejn l-Ewkaristija din il-fidi kbira fik u b'konvenzjoni li inti preżenza tiegħek iġġib f'ħajjitna dejjem il-ġid. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tina grazzja wkoll li nkunu dejjem ippreparati sew biex nirċevuk fl-Ewkaristija. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għatti mulejna nuna tiegħek il-morda kollha, il-morda fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbuk ukoll għal dawk li qegħdin jagħtu l-għajnuna tagħhom lill-morda u s-servizz lill-morda. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-Papa Franġisku biex inti tagħtih is-saħħa, tagħtih l-għajnuna li jeħtieġ fil-qadi tal-missjoni li fdajtlu fidejh. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fl-Ukrajna, fl-Artemazza, fil-Izrael u Palestina, u nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz li l-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk il-familji li għaddejjin minn diffikultajiet biex fik isibu mulej l-għajnuna u l-qawwa tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħarjien biex inti mulej tilqahom fi ħdanek tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel il-qima li nagħtuk bihom fuq l-art tħejjina l-frott tal-fidwa li int tagħtina fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġġa tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jitħejjiet minn qabel. U fetħinna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nislu għalih u nistennuh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk ma nanġi mal-arkanġli, ma troni mad-dominazzjonijiet ma tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bl-glorja tiegħek. Wasanna fil-għoli tas-smawiet.
Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, wasanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kuddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dan il-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U biċċa kontana li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostoli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, Affrilna tobietna bħalma naffru minnu ħati għalina u la daħanniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja,
ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li l-misteri li għal-jom inġbarna jkunu taġi talina. Għallimna bijom inħobbu l-ħwejjex tas-sema u li fil-mixja tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma dak li jibqa' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li ikun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura r-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw poplu niċċelebraw
birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu fl-link ta' posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Nofru dan il-Rożarju llum biex dan iż-żmien li bdejna tal-Avvent ikun għalina żmien ta' tiġdid fil-ħajja tagħna spiritwali u niftħu qalbna aktar għal Ġesu, preżenza tiegħu f'qalbna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera r-ruħ kollha u għajn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera r-ruħ kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen.
Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija berkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. Hu ġenera wieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta tina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saqt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jdaflar. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim birkanti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera wieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saqt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jdaflar. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen.
Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħammis misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwa lejna dak rajnin tiegħek tal-ħnina
Urina wara dan at-turframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijak. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawid tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Simanik Marija bi grazza mimlija mulejmija kim birkanti fost in-niżam birek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lil-Missieru lil-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Ummalla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' d-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddishom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażżin Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infel ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. U mqaddes Ġusepp ikun missiera lilna wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Rocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzone. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlok dur jistaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.